Merħba, l-programm huwa Ras Imbras. Din il-ġimgħa kien iċċelebrat Jum id-Dinja, Earth Day. Għan nitkellmu dwar it-tibdil fil-klima, għax qatt issib il-min jgħidlek li dan mhux veru, mbagħad għandek ix-xjentisti li jagħmlu l-istudji u kważi kollha jgħidulek isma' m'hemmx dubju li dan il-bniedem qiegħed jikkawżah qed iġibu bidejh. F'Malta wkoll hawn sinjali li t-tibdil fil-klima qed iseħħ. Malta parti bid-dinja wara kollox, imma x'inhuma dawn is-sinjali u kif qed jaqrawhom ix-xjentisti? Miegħi Fabian Borch mir-Research Innovation Unit. Grazzi tal-li aċċettajt l-istedina. Ringrazzjak Mario. L-ewwel qed x'inhi din ir-Research Innovation Unit? Research Innovation Unit huwa unit speċjali fih dan il-gvern lokali li opera biex jatwa l-att jiġi Article 33(1)Q tal-att tal-Konsilli Lokali, tal-liġi tal-Konsilli Lokali, li dal-att jgħid responsabilità tal-Konsilli Lokali u l-ħarsin tal-ambjent naturali, l-ħarsin tal-ambjent rurali, għandek il-naturali, l-urban, l-użu u l-effiċenza tal-enerġija, flimkien ukoll mal-kampjament tal-klima. U fondi Ewropej ukoll, tużaw fondi Ewropej, għandkom aċċess għal fondi Ewropej biex tagħmlu l-proġetti tagħkom, l-istudji tagħkom. Eżatt, speċi tal-li aħna niġu mill-gvern lokali, ħafna mill-fondi tagħna qed ninġibuhom mill-Unjoni Ewropea biex inkunu nistgħu nwettqu l-istudji tagħna. X'għodda tużaw? Nużaw ħafna għodda partikolari, jiġifieri li hija bl-Ingliż ngħidulha state of the art. Inizjalment nibdew l-użu tal-Phase 1 li huwa l-Intellectual Property li għamilt jiena li rebaħ anke l-Intellectual Property Awards ta' Malta fit-2020 dawwa l-qafas tal-operat kollu tagħna. Nużaw il-data min-naħa tas-satelliti kemm nagħti in-NASA f'dan il-każ qed naraw il-Landsat 8 u l-Landsat 9 kif ukoll satelliti minn il-European Space Agency biex ikunu nistgħu nagħmlu ħafna data acquiring mill-ispazju stess, ngħidulu aħna remote sensing. U dan ir-remote sensing ikunu nistgħu nanalizzaw id-data pereżempju ta' sħana fuq l-art, sħana fuq il-baħar, it-temperaturi, il-vegetation index, kemm qed joħroġ evaporation mill-ibħra, il-klima u t-temp. U fl-istess ħin ukoll ara pereżempju din hija Sentinel-5P nużawha biex naqraw anke l-pollutions il-livelli tal-pollution se jkun hemm fl-arja. Ġifieri dawn huma satelliti li qegħdin madwar id-dinja u ta' aġenziji internazzjonali tan-NASA, tal-Aġenzija Spazjali Ewropea u id-data tiksbuha minn hemmhekk. Ġifieri qiegħda għandkom x'arranġament magħhom? Hija għandna arranġamenti hemm data li huma open source, ġifieri li jagħtuhom xejn għall-użu. U mbagħad għandna ċertu request ta' data se nkunu nistgħu nużawhom fiktar id-detta. Fabian, it-tibdil fil-klima qed iseħħ? Tibdil fil-klima iva, meta inti tqis li aħna skont iċ-ċikli normali tad-dinja kif torbita fuq l-assi tagħha stess, kif nistgħu naraw fil-grafika hawnhekk l-Excel tilt, meta tkun qiegħda aħna mexxin lejn il-22.1, ġifieri d-dinja tidritta iktar, suppost teknikament id-dinja tiksaħ. Għax id-dinja tgħaddi minn ċikli, drabi tiksaħ u mbagħad wara eluf ta' snin terġa' tibda tisħon. Eżatti. Suppost bħalissa qed tiksaħ. Eżatti, għax bħalissa qegħdin dak li jgħidulu l-interglacial period li beda 6000 sena ilu u d-dinja proprjament qed tiksaħ. Però dak li qed tesperjenzaw bħalissa huwa kollox differenti. Eżatt, dik id-differenza. Fejn inti qed tara tajt tisma' mela x'inhi l-problema, mhix qed tikkawża ruħha, suppost id-dinja tiksaħ meta fil-fatt qed tisħon. Innuqqas ta' xita sena wara l-oħra, ġifieri dis-sena rġajna rajnija li għamlet fix-xita f'Jannar, frar, Marzu, xejn, riġa' tagħmlet fid-din il-ġimgħa, imma x'inhu jiġri? Il-problema hija l-iżbilanċ li qed jinħoloq. Inti kollok ma dawn huwa sinjali? Iva, għax il-pattern dak li huwa normali ħanajdu hekk tal-klima qed jinbidel. Ġifieri l-istaġuni jisom qed jintilfu jisna tnejxu iktar l-estremi tipo sajfu xitwa u ta' between ma tantx. Il-mezzu temp, sospiċċa, li tismaħħa minn għand in-nies ishom jinnutaw dawk li għandhom ċertu età jgħidu qabel kellna l-mezzu temp illum il-ġurnata isu. Da qed jiġi kollu mħabba anke l-anomaliji anke fit-temperaturi tad-dinja kif qed naraw hawnhekk fejn inti għandek dejta vasta ħafna li qed tiġi paragonata fuq il-kampjament tad-dinja. Ġifieri il-problema ġejja wkoll li fil-fatt kif qed naraw fil-grafika hemmhekk il-poles qed jisnu iktar B'konsekwenzament li qed jitriggerjaw iktar
xogħliment tas-silġ. Qed jinħalli s-silġ. Eżatt. Kemm fit-tramuntana u kemm fin-nofsinhar. Eżatt. Dak ovvjament qed jaffettwa l-ibħra u l-salinità tal-oċeani u affarijiet minn daw. Jitriggerja dak li jgħidulu l-El Niño event u da jagħmel il-heat waves li ovvjament qed jaffettwawna heat wave waħda wara u l-oħra li dejjem tkompli jsaħħan iktar l-effett tal-klima. Effettivament, allura għadin najdu isma' il-bniedem bl-industrija tiegħu, mill-rivoluzzjoni industrijali law, wassal għal din is-sitwazzjoni. Però nisimgħu ħafna dan it-terminu ta' feedback loop. Spjegalna. Il-feedback loops kif qed nispjegaw, ġifier menti jkollok katina ta' affarijiet qed jiġru waħda wara l-oħra. Issa pereżempju qed jinħall is-silġ qed idub, jinżel fl-ibħra, jisbilanċja l-livell ta' salinità tal-oċeani u affarijiet minn daw jitriggerja il-sistema ta' maltemp. Ġi għandek din il-katina ta' affarijiet, u effettivament waħda wara l-oħra. Eżattu. Palma s-sena li għaddit esperjenzajna s-sena sħuna ħafna li tant kemm kienet sħana u mbagħad il-feedback loop kienet li ħadu n-nar qabdu l-foresti, speċjalment dak tal-Kanada, li damu jaqbdu u ħin kollu ġifieri titfaktar pollution, il-problema tkompli iktar tension ma tibqaddej. Is-sena l-oħra kienet l-iktar sena sħuna. On record. On record. Hija skont il-data li għandhom kemm il-Copernicus Climate Change Services kif ukoll il-NASA, l-USGS, ġifieri top players li jieħdu ħsieb il-monitoraġġ tal-klima, ġiet iddikjarata li hija hekk kienet. F'Malta x'kienu t-temperaturi? L-ogħla reġistrati? L-iktar li ħassejna? Aħna r-rati f'Malta, ovvjament inti għandek it-temperatura li hija perceived, it-temperatura tal-arja u affarijiet hekk li inti attwalment tkun bejn xi 40 grad Celsius xi 40 l-ogħla. Eżatti. Biss imbagħad meta inti jkollok imbagħad il-żoni urbani li huma densi ħafna, pereżempju l-Gżira f'Lulju li għadda kejjinna 51 degrees Celsius. 51 grad Celsius. Temperatura kienet iktar għolja b' 11 grad mill-wit għolliqa, il-wit iktar viċin ta' din it-triq. Nistgħu nipprevedu xi ħaġa s-sajf li ġej, pereżempju, ġifieri ħankunu fl-istess sitwazzjoni tas-sajf li għadda jew le? Le, previżjonijiet huma naqra żgħira diffiċli biex tagħmel on the long term imħabba li il-feedback loops sant kemm tkunu dinamiċi ħin kollu jilbu s-sitwazzjonijiet. S'issa qed naraw li bħalissa qed ingawdu anke minn arja aktar friska, ir-raġuni hu La Niña li hija l-oppost tal-El Niño, La Niña hija l-kesħa, qiegħda fuqna kemm jista' jkun jiġifieri fuq Nord Amerika u fuq l-Ewropa, allura qed ingawdu minn ċertu frisk. Imma s-sajf li ġej l-indikazzjonijiet x'inhuma? Issa l-indikazzjonijiet nista' ngħid huwa li suppost għandu jkollna sajf naqri iktar frisk minn tas-sajf li. Minn tas-sena li għaddiet. Eżatti. Però meta tieħu dawn l-affarijiet kollha fil-kuntest, x'aħna nħarsu lejn il-Mediterran, ġifieri x'nistgħu nipprevedu, ħafna nies jitkellmu fuq id-desertifikazzjoni pereżempju. Hija waħda mill-effetti ta' dan kollu qed nitkellmu dwaru. X'inti meta inti jkollok proċessi ta' nixfa, sħanat, daw kollu speċjalment jkollok il-soil erosion, il-top soil erosion u affarijiet minn daw. Inti ovvjament hemmhekk inti qed tibda dak jgħidulu l-erosion tad-desert, il-proċess ta' desertifikazzjonijiet. Kif nistgħu naraw dan huwa l-iktar lejl it-tratt meħud mis-satellita tan-NASA fl-iktar lejl sħun li kellna sena li għaddiet. Il-data li għandna anke fil-fadda ta' Jannar ta' din is-sena, Malta hija qiegħda bl-aħmar ġie fl-ert. Fiż-żona fejn għandek twissija. Eżatti. Mill-istess rapporti joħorġu li anke pereżempju il-pajjiż huwa iktar xott ħanajdu hekk minn normal. Di li qed naraw aħna hawnhekk hija il-climate change app li għamilna aħna hija viżwali ta' sħanat li qed naraw. Ġifieri tara l-vjola għandek iktar temperatura li hija iktar għolja minħabba probabbilment minn kif tidher l-inqas minħabba li hemm id-densità tal-bini u hemm popolazzjoni. Dan huwa studju magħmul fuq 4 snin mill-satelliti tan-NASA l-Landsat 8 u l-Landsat 9 meta nieħdu thermal image li bejn wieħed u ieħor isir fi-11 bil-lejl meta tgħaddi s-satellita, ġifieri x-xemx qiegħda kompletament il-barra, niżmuha l-barra minn dan l-interferenzi. Saħna pereżempju hawnhekk f'din l-erja nistgħu naraw li fuq il-naħa tal-lemin hemm it-219 qed tara għandek iktar preċis il-blu hemmhekk hemm witolliqa dak il-wit li qiegħed bejn l-Star, Mater Dei u San Juan li ovvjament fit-2023 kien ħafna iktar sħun.
Pero lilkom x'jgħidulkom ġifieri dal-istudju partikolari li qed tagħmlu, ovvjament qed juri fejn hemm iktar sħana, Għawdex ovvjament jidher fejn hemm iċ-Ċittadella pereżempju, u Rabat madwaru fejn hemm in-Nadur u x-Xara, ġifieri mill-ewwel tenduna. Li aħna l-preokkupazzjoni tagħna hija li t-temperaturi l-iktar li kienu kesħin fit-2019 fis-sajf ta' 2019 fis-sajf ta' 2023 u bi 3 gradi Celsius. U lew b'kemm? 3 gradi Celsius. 3 gradi Celsius. Issa, dak xi jfisser u fil-fatt anke fl-eb tidher li inti meta tara l-żoni li għandek il-maġġar, ġeneralment il-siġar li huma attwalment il-counter measure ta' kontra ġifiri ta' sħana ta' jisurbu sħana u ma jituna l-ossiġnu, jihdu l-karbonju, l-ura u affarijiet minn daw. Inti qed nibdu naraw li jisma' is-siġar mhux qed ikunu effettivi wara ċertu temperatura kif qed taqbes iktar. Allura dik hija problema. Fejn inti għandek l-inkwinament u qed ikompli jitkattara x'is-siġar mhux qed jagħmlu l-effettività tagħhom. Konsegwenzi ta' dan kollu mhux biss issa fuq il-flora u fuq il-fawna, ma fuqna fuq il-bnedmin. Il-bnedmin, smajna l-sena li għaddiet ħarġet l-istatistika minnħat tal-health li kena nis li mietu waqt il-heat waves. Hemm rata ta' nies li mietu waqt il-heat waves. Inti mbagħad għandek id-disorders oħra minn għandu kondizzjonijiet li isma' ċertu vulnerabilità li mbagħad is-sħana taffettwa u tkabbarlu is-sitwazzjoni tiegħu tagħmel lilu tarar. Mela, ġifieri tkellimna fuq is-sitwazzjoni kif inhi, fuq kif qed narawha li tiġri, x'ġara f'dal aħħar 4 snin bit-temperatura li tiżdied kif semmejt inti, kif nistgħu x'għandna qudiemna, irdu nitalmu nadattaw jew nitalmu nimmitigaw dak li qed jiġri? Inti fil-fatt meta tindirizza l-kambjament tal-klima għandek il-ġewġ binarji li semmejt tajjeb inti għandek il-mitigazzjoni u l-adattament. Issa, il-mitigazzjoni huwa il-long term effect, ġifieri li aħna naqsu l-pollution u affaritek biex fi żmien li ġej ġiet nitkellmu 100 sena u fuqhom kemm jista' jkun il-klima terġa' tiġi stabilita. U minnaħa l-oħra mbagħad għandek l-adattament għax aħna ovvjament idu ngħixu u nadattaw ruħna għal-ċirkostanzi li għanna. Issa, jeżistu ħafna għodot, aħna per esempio Research Innovation Unit responsabli mill-Charter tal-European Union for the Adaptation of Climate Change fuq għandhom tal-ġewx reġuni li huma firmatari. Namlu ħafna xogħol li ġi f'dak ir-rigward tal-adattament u fosthom huwa l-kreazzjoni ta' Digital Twin. U dan huwa? Dan hija li qed naraw hawnhekk huwa l-proġett pilota bdejna fuq il-lokalità tal-Gżira, forsi qed tindota bil-Manuel Island u Marsamxet. Issa dan huwa mudell eżatt in 3D in geospatial spaces fejn aħna nkunu nagħmlu simulazzjonijiet kollha li għandna. Ikonna anka sensors u data anka mis-satellita kollox għaddej live inkluż bit-traffiku kollox għaddej fuqu. U minn hemmhekk inkunu nistgħu nagħmlu bejn wieħed u ieħor niżla l-borra. Ovvjament il-borra ġieli kellna, mhux b'dan l-ammont. Siġar bojot. Ma xirna li kien hemmhekk f'dak minn hemmhekk aħna nkunu nistgħu mid-digital twin fil-fatt qed naħdmu biex nagħmlu digital twin għal-Malta kollu ġifi mhux tal-Gżira biss. Ikunu nistgħu nagħmlu simulazzjonijiet anke ta' meta jola l-livell tal-baħar fejn huma l-żoni li huma f'periklu u affarijiet minn dawn. Plus li aħna mbagħad nkunu nistgħu naraw isma' x'qed jiġri kif nistgħu nikkorreġu ċertu affarijiet x'policies irridu nagħmlu qed nistgħu naraw minn qabel jiġifieri fint blues anke tal-artificial intelligence nistgħu nagħmlu predictions ta' ċertu sitwazzjonijiet u xenarji differenti u minn hemmhekk nkunu nistgħu. Mistoqsija tal-aħħar, jekk il-bniedem jieqaf juża daw it-teknoloġiji li qed iħammġu issa f'dal mument, id-dinja kemm iddum biex jew tista' tirkupra fl-istat naturali tagħha li kienet jew le? Kiku jkollna nifqu mill-pollution there and then, l-dinja bejħed għandha bżonn 100 sena biex l-arja terġa' titnaddaf għal pre-industrial level, ġifieri qed imorru lura l-1800s, il-kwalità tal-arja li kien hemm fl-1800s. Il-COVID, forsi xi ħaġa ta' ġik li kellu meta kien hemm dak il-lockdowns aħna stajna nindunaw bil-restrizzjonijiet ta' tniġġis u affarijiet hekk kif verament l-arja bdiet titnaddaf u l-smog bdej jikklirja u affarijiet minn daw. Ġifieri l-ipotezi li rridu mmorru fuq carbon neutrality u affarijiet hekk hija verament minnha. Fejbin Borġ, grazzi ħafna tal-li kont programm Ras Imbras. Ras Imbras kuljum mit-2 sal-ġimgħa fit-3 ta' war nofsinhar, fis-6 u nofs ta' filgħaxija u ssibuna wkoll fuq YouTube minn ħadd tiegħi. Insemmilkom.
Hemmhekk sakemm ibaxxu.